Ħuti, fir-Randan, il-komunità Nisranija tagħmel riflessjoni dwar ir-rieda tal-Alla l-Missier u kif Sidna Ġesu Kristu wettaqa sal-mewt fuq is-salib. Hija stedina lina biex aħna wkoll inwettqu dan fl-aspetti kollha tar-rieda ta' Alla fuqna. Il-mulej għandu modi differenti kif jiftħilna għajnejna dwar aspetti differenti tal-pjan ta' Alla. Din is-sena il-mulej fetħilna għajnejna fuq xi ħaġa li kienet hemm, iżda ħassejna lilna nfusna qisna bla qawwa qudiemha. Ma konniex qegħdin nindunaw biżżejjed li fis-soċjetà ta' madwarna il-kultura dwar iż-żwieġ u l-familja inbidlet. Konna ngergru għaliex m'għadniex bħal qabel u nirrassenjaw ruħna għal dan. Din is-sena id-diskussjoni dwar id-divorzju fetħilna għajnejna mhux biss dwar dan il-mod kif jitħassar żwieġ dejjemi, iżda għenitna nagħmlu l-mistoqsija dwar din il-kultura. Forsi lanqas konna ndunajna biżżejjed kemm din inbidlet. U allura kemm ħafna drabi tkun ta' tfixkil għal dawk li jkunu jixtiequ jiżżewġu u jipperseveraw fi żwieġ. Din is-sena irridu naħduha bħala grazzja mill-mulej għax lilna l-insara fetħitilna missjoni kbira. Ma nistgħux nibqgħu brasna mistrieħa dwar il-kultura ta' żwieġ. Għandna l-missjoni li nibnu kultura ġdida dwar iż-żwieġ. Għan-Nisrani, il-vojt tal-kultura ma jbeżżawx bħalma beżżax l-ewwel insara. Hija sfida sabiħa biex jimliha bil-valuri ispirati mill-kelma tal-Alla. Din hija parti mill-evanġelizzazzjoni l-ġdida li tant qegħdin jisqu fuqha il-papiet li permezz tal-Knisja niltaqgħu mal-kelma tal-Alla li hija l-għajn ta' kull valur u li din l-evanġelizzazzjoni trid tgħaddi permezz tal-familja. In-Nisrani huwa dak li ħa deċiżjoni f'ħajtu biex jimxi wara l-mulej. It-triq, il-mappa hija l-kelma tal-Alla. Huwa jgħixha fi ħdan il-komunità li waqqaf il-mulej Ġesu, jiġifieri l-Knisja. Il-kelma tal-Alla turija b'mod speċjali il-ħsieb ta' Alla għall-bnedmin. Il-kelma tal-Alla tiġi murija f'żewġ ħsibijiet prinċipali. L-ewwel wieħed huwa l-ħsieb, il-loġika ta' Alla fil-ħolqien, il-pjan tal-ħallieq. It-tieni wieħed huwa l-loġika, il-ħsieb ta' Sidna Ġesu Kristu. U ġie mibgħut minn Alla l-Missier biex jurina bil-ħajja u t-tagħlim tiegħu kif ngħixu l-ideal tal-ħolqien f'dinja tqila u ta' tfixkil. Jekk insegwu l-għażliet li għamel Ġesu, ma nitfixklux fil-ħarsien tal-valuri tal-ħolqien. Alla huwa ħallieq divin. Kull ma għamlu biħsieb u bi pjan biex dan il-ħolqien jilħaq l-aħjar possibbiltajiet tiegħu. Alla mhux ħalli għama u ma tanix il-ħolqien u ma jurinix x'għandna nagħmlu bih. Alla għamel dan il-pjan madwar il-bniedem li hu ħalqu ġbija tiegħu. Kull darba li l-bniedem telaq dan l-ideal, kienet l-umanità kollha li soffriet. Dan narawh fuq id-dinjità ta' kull persuna, indipendentement minn razza, kulur, reliġjon, etc. U qed niskopruh dejjem aktar fir-rispett u l-kura tal-ambjent. Hekk ukoll Alla kellu pjan għaż-żwieġ u l-familja. Kien l-ikbar don li Alla ta' lill-bniedem.
Dan il-pjan kien ibbażat fuq id-dinjità ta' kull bniedem, raġel u mara, li tiġi mhux minn kultura, iżda għax ġew maħluqin indaqs ġbija ta' Alla. Id-don ta' Alla tal-mara lir-raġel u tar-raġel lill-mara, il-ġibda li poġġa fil-bniedem, li mbagħad il-bniedem joħodha f'idejh u jagħmilha imħabba stabbli, issir ġisem wieħed. Dan il-pjan kollu sawru Alla biex permezz tiegħu jitwieldu bnedmin ġodda imdawrin minn din l-istabilità ta' mħabba fit-tnissil u trobbija tagħhom. Dan insibuh fil-ktieb tal-Ġenesi fl-ewwel żewġ kapitli. Tant huma marbutin ma' xulxin l-elementi kollha ta' dan il-pjan li meta żwieġ jitkisser dan il-ġid jintilef. Skont dan il-pjan ta' Alla, għażla favur iż-żwieġ u l-familja hija għażla favur il-bniedem innifsu. Ir-realtà ta' madwarna turi dan bl-istatistiċi ta' tbatija fuq il-koppja nfisha iżda l-aktar fuq it-tfal. Alla ħalla fidejn il-bniedem li jwettaq dan il-pjan tiegħu dwar il-ħolqien. Ir-responsabbiltà kbira li taqa' fuq il-bniedem tidher fl-istorja ta' Adam u Eva. Alla mhux biss iħallilhom kollox f'idejhom, iżda wkoll jagħtihom responsabbiltà li ma jażlux triq oħra. Din hija t-tifsira tas-siġra tat-tajjeb u l-ħażin li tissemma fil-kapitlu tal-Ġenesi 3. Din hija l-għażla tal-bniedem f'kull żmien. Jażilx it-triq ta' Alla jew it-triq kif jifhimha hu, ta' loġika purament umana li tbedu mit-triq ta' Alla. Alla mhux biss jagħti din ir-responsabbiltà lill-bniedem, iżda jistaqsi lill-bniedem x'għamel dwar dan il-pjan. Lill-Adam staqsih, jaqgħu kilt mis-siġra li ordnajtlek li ma tikolx minnha? Alla staqsa wkoll lil-Eva, x'inhu dan li għamilt? Fil-Ġenesi, kapitlu 4, Alla jistaqsi lil Kajin wara li dan qatel lil-ħu Ħabel. Fejn hu ħu Ħabel? Alla jistaqsihom għaliex ma wettqux il-pjan tiegħu. In-nisrani jgħix il-ħajja tiegħu personalment u fil-komunità tal-Knisja konxju li anki hu irid iwieġeb għal dawn id-domandi. Din hija ir-responsabbiltà li aħna insejħula bl-isem ta' kuxjenza.